Il-Gvern se jaħtar bord indipendenti kompost minn 3 membri biex jevalwa l-proċess ta' kif jiġi approvat loti tal-benefiċċju għal diżabilità severa. Dan tħabbar fi stqarrija mill-Ministeru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal fejn intqal li minkejja li jeżistu sistemi robusti kontra l-abbuż fid-Dipartiment tas-Sigurtà Soċjali u d-Diviżjoni għall-Għajnuna Finanzjarja u Osservanza, tant li kienu bis-saħħa tagħhom li ġew identifikati każi suspettużi u ġew riferuti lill-Pulizija. Il-Gvern ħass li għandu jkun hemm evalwazzjoni tal-proċessi biex dawn ikunu msaħħa fejn meħtieġ. Il-Bord ta' Evalwazzjoni maħtur mill-Ministru Michael Falzon u mis-Segretarju Permanenti fil-Ministeru Mark Musu se jkun ippresedut mill-Imħallef Emeritus Antonio Mizzi waqt li bħala membri fuq il-Bord se jkun hemm Anthony Scicluna u Raymond Muscat. It-termini ta' referenza għall-Bord se jkunu li l-ewwel jiġi determinat x'wassal għall-applikazzjoni ta' assistenza għal diżabilità severa minn persuni li ġew aċċettati, iżda allegatament ma kinux medikament eligibbli. Imbagħad jiġi stabbilit jekk f'dan il-proċess kien hemm x'nuqqasijiet jew irregolaritajiet amministrattivi tul il-proċess ta' verifika, inkluż fl-evalwazzjoni medika. Sa dan it-tant jiġi eżaminat ukoll jekk is-sistemi u l-proċessi ta' sottomissjoni u evalwazzjoni u verifika ta' applikazzjonijiet għal dan il-benefiċċju u b'saħħithom biżżejjed biex jiġi assigurat li l-benefiċċju jingħata biss lil min verament ikun ħaqqu. Fl-aħħar mill-aħħar ikun irrakkomandat kif meħtieġ x'miżuri għandhom jittieħdu biex is-sistemi li bihom jiġu sottomessi l-applikazzjonijiet kif ukoll l-iskrutinju u l-evalwazzjoni tal-applikazzjonijiet innifishom jissaħħu aktar. Il-Bord se jkun mitlub iressaq il-konklużjonijiet u rakkomandazzjonijiet tiegħu lill-Ministru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal u lis-Segretarju Permanenti fil-Ministeru fi żmien 5 xhur mill-ħatra tiegħu, għalkemm jekk ikun meħtieġ jista' jitlob estensjoni. Il-konklużjonijiet u rakkomandazzjonijiet tal-Bord se jkunu qed jiġu pubblikati.